kemm il-dundjan hawn f'Malta? Hawn mhux ħażin, imma l-biċċa kbira tal-friża. Ara biss għal-ħabta tal-miliet, il-Maltin bejniethom jieklu mal-150,000 kilo dundjan. Kapaċi jtir, is-salvaġġ iva u jorqod fis-siġar, imma u Malta dundjan salvaġġ ma ssibx. Dak li jitrabba sikwiet tant ikun oħxon li mhux biġri jtirlek. Kemm ilu jeżisti d-dundjan? Ħafna, saħansitra nstabu fossili li juru speċi bikrin tad-dundjan miljuni ta' snin ilu. Dundjan dejjem raġel ikun? Le Alla ħares, għax kif ma jkunx hawn fliles, in-nisa tarafu ma xikunu iżgħar mill-irġiel u inqas ikkuluriti. U dik il-gangala, x'inhu l-iskop tagħha? Dik qisha termometru tal-pressjoni jew tal-qilla. Meta d-dundjan jirrabja jew jipprova jitħabbeb, teħmar. Apparti minn hekk, jiftaħ ir-rix ta' dembu bħalma jagħmel il-pagun. U mhux darba u tnej id-dundjan jaqbad jagħti biex jirbaħ l-attenzjoni. Xi ħobb jiekol? Kollox, insetti, pjanti, qam, ħżrieraħ. U x'jobod? L-ilma, il-bart u x'aktarx l-idea li se jispiċċa fuq platt imdawwar bil-patata u l-basal f'jum il-miliet. Meta ssajjar id-dundjan, l-iktar ħaġa li tittoqgħod attenta għaliha hi li ma jixxottalekx. Mill-bqija tista' tagħmel kull xorta ta' riċetta. L-iktar popolari, bla dubju, il-forn. Għal-kursità, kif semmew it-Turkija bħad-dundjan? Dundjan bl-Ingliż Turkey, l-istess kelma eżatt bħall-isem ta' dal-pajjiż. Imma fil-fatt, bil-kontra ġara, jidher li meta l-asfur ġabuh fl-Ewropa kien hemm minħaseb li ġie mit-Turkija u bekk taħ dak l-isem. Interessanti li l-isem tat-Turkija fil-fatt tifisser bis-saħħa. Lura d-dundjan, vera li jagħmel il-ħsara għall-ponot? Skont taqbila popolari Maltija, ġoni ta' fil-nilu għandu ponta mhux musmajna qarilu id-dundjan. U billi mhux tajjeb wis li toqgħod naqqar il-ponot, aħseb wara kemm huwa li naqqarhomlok xi dundjan. U vera li d-dundjan kien se jispiċċa fuq kull binja Amerikana? Hekk jidher, Benjamin Franklin kien xtaq li flok l-ajkla l-asfur nazzjonali tal-Amerika ikun id-dundjan salvaġġ. Kieku ġara hekk, kieku timmaġna li kull fejn tara l-ajkla fl-Amerika minn flok tara dundjan fuq kull binja, fuq il-flus, fil-monumenti, fuq kull dokument uffiċjali. Jekk għall-miliet tinsert tal-Finlandja u trid dundjan, x'għandek tajt? Skont it-traduzzjonijiet fil-liġijiet tal-Unjoni Ewropea, kalkunna. Il-Portugiżi jgħidulu Peru adultu. L-Ungariżi jgħidulu Pulika. L-Olandiżi Kalkoen, il-Pollakki Indik, l-Slovakki Morka u l-Sloveni Pura. Skont il-liġi, id-dundjan huwa asfur li għandu tip ta' sternu riġidu jew maddam u tiskanta kemm tidħol f'dettall il-liġi tal-Unjoni Ewropea dwar it-trobbija tat-tjur. Tagħmel distinzjoni bejn it-tiġiġa, il-papra, il-wiż, il-faruna, il-ħasi u kull xorta ta' tajr ieħor. Saħansitra tiddeskrivi x'għandhom ituk meta tistaqsi għal nofs dundjan, għal kwart, għas-sider, għas-sieq, għal koxxa jew għal ġewnaħ. Skont il-liġi, kull gallinar ta' tjur mhux suppost li jkun fih iżjed minn 2500 dundjan u għandu jkun hemm aċċess kontinwu binar għal spazju fl-arja aperta, mill-inqas 6 metri għal kull dundjan. Terġa' jekk titbih dundjan free range jew li jkun trabba f'libertà totali, allura ħoll xarek u ġib iż-żejt għal kull xorta ta' kundizzjoni. U l-liġi tgħidlek li dundjan m'għandux jinqatel qabel ma jkollu 140 ġurnata. Kif jgħid il-Malti, bajta tas-sultan titħallas b'dundjan u meta tqis xi trid biex trabbi dundjan, vera ma bajda ta' sultan jitqabbel.